Nhar it-tnejn filgħodu kien qiegħed fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta seta' jgawdi l-melodija li toffri l-mużika jazz, mużika li kienet qed tindaq minn studenti tal-Iskola tal-Mużika Johann Strauss. Kien fl-isfond ta' din il-mużika li l-Kunsill Malti għall-Arti u l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici ħabbru l-Jazz on the Fringe, Malta Jazz Festival, festival li se jittella mis-16 ta' Lulju sa 19 ta' Lulju f'Taliz fil-Belt Valletta. It-titlu Jazz on the Fringe huwa maħsub biex jistimula x-xena lokali. Id-direttur artistiku Sandro Zerafa spjega li minn barra talent barran il-festival se jservi ta' pjattaforma għal talenti Maltin. Dan bl-opportunità li repertorju magħmul minn 4 żgħażagħ Maltin flimkien ma' 4 Taljani jkun esebit barra minn xtutna. Dan ir-repertorju jesportawh fil-Festival Notti di Luce ġewwa Bergamo f'Settembru. Ġifieri ħaj doqqu hawnhekk fil-festival u mbagħad f'Settembru. Apparti minn hekk, ir-rebbieħ tal-contest bħal kull sena ikollu l-opportunità li jmur doq barra minn Malta b'kollaborazzjoni ma' festivals l-Italja. Il-festival se jagħlaq bl-artist żagħżugħ Sowito Kinch li l-mużika tiegħu għandha laqta ta' jazz u hip hop. Sandro Zerafa rrimarka kif sena wara sena il-festival qed jiġbed udjenza iżjed żagħżugħa. Jiena naħseb ħaġa pożittiva ħafna li dal-aħħar dal-aħħar 5-6 snin il-pubbliku tal-ġazz sar iktar żagħżugħ. U hija xi ħaġa pożittiva ħafna li tinkoraġġina lilna u meta nqabblu mal-pubbliku li kien hemm 20 sen ilu pjuttost differenti.